Għalik u għal Malta. Din hija t-tema magħżula mill-kandidat tal-Partit Laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Joseph Kuxkieri. Waqt id-tnedija tal-kampanja, il-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar f'waħda mill-aktar deċiżjonijiet kuraġġużi li ħa Kuxkieri fil-karriera politika tiegħu. Dan meta ċeda s-siġġu parlamentari biex fetaħ it-triq biex hu jkun jista' jassumi ir-responsabbiltà kostituzzjonali ta' kap tal-Oppożizzjoni. Il-Prim Ministru Muscat qal li jinsab kuntent li Kuxkieri qed jikkontesta t-tieni darba u għandu fiduċja sħiħa fix-xogħol li jagħmel f'dawn l-aħħar snin. Dan hekk kif serva bħala membru parlamentari Ewropew kif ukoll bħala kap tad-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew. Joseph Kuxkieri tkellem dwar l-għażla tiegħu. Bħalma konferma l-Prim Ministru waqt id-diskors tiegħu f'din l-attività dolodu, il-Prim Ministru u bħala mexxej tal-Partit Laburista apprezza l-ħidma kontinwa illi għamilt tul dawn is-sentejn u nofs, anke f'dan l-aħħar sena u nofs bħala kap tad-delegazzjoni, u ovvjament il-Prim Ministru kien wieħed minn dawk li għamil li pressjoni kontinwa biex nikkontesta din l-elezzjoni nkun fil-lista tal-kandidati tal-Partit Laburista. Il-Prim Ministru ħeġġeġ lin-nies biex jiftakru x'għamel diġà dan il-Gvern u appella biex fl-24 ta' Mejju in-nies toħroġ tivvota għall-Partit Laburista. Min-naħa tiegħu Joseph Kuxkieri spjega li t-tema magħżula minnu tirrifletti dak li hu ħabbrieki sostna li f'dawn l-aħħar 20 sena ta' karriera politika ma waqaf qatt li jkun ta' servizz.